Fir-realtà tal-lum in-nanniet għandhom sem importanti fit-trobbija tan-neputijiet tagħhom. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni għaraf dan il-fatt u fi stqarrija kjarifika li dawk il-persuni bħal nanniet li jieħdu ħsieb attwali jew legali ta' tfal jistgħu jieħdu sem fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Skolastiċi tal-Iskejjel tal-Istat. Spjegalna iktar dwar dan is-Sur Joseph Sherry mid-Direttorat tal-Edukazzjoni. Fost dawk l-iktar li nafu li jieħdu ħsieb it-tfal u fost dawk li qegħdin jagħtu ħafna sehem fit-trobbija ta' tfal għandna n-nanniet. U għalhekk forsi l-enfasi donna qiegħda fuq in-nanniet, imma anki oħrajn li legalment jew attwalment jieħdu ħsieb l-ulied jistgħu jidħlu u japplikaw biex jinnominaw ruhom biex ikunu membri tal-Kunsill Skolastiċi. Sherry innota li diġà hemm nanniet involuti fl-edukazzjoni tan-neputijiet kemm bħala presidenti tal-kunsilli kif ukoll għaliex jidħlu jgħinu fil-qari mat-tfal. L-elezzjonijiet tal-Kunsilli Skolastiċi se jsiru fit-23 ta' Jannar u huma meqjusa bħala importanti għall-edukazzjoni tal-istudenti. Elezzjonijiet li għalihom in-nominazzjonijiet huma miftuħa sal-15 ta' Jannar u li l-applikazzjonijiet tagħhom jistgħu jinkisbu mill-website tal-Ministeru tal-Edukazzjoni jew mill-iskejjel stess. Fl-aħħar nett Sherry nnota l-irwol ta' dawn il-kunsilli li fost l-oħrajn jieħdu ħsieb l-amministrazzjoni ta' ċertu fondi u assi tal-iskola, jiddiskutu il-kurrikulu u servizzi edukattivi offruti u jiddiskutu problemi relatati mal-istudenti.